Raġel ta' 31 sena li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti. Tpoġġa taħt ordni ta' probation wara li ammetta li prova jwetta atti sessuali fuq mara fil-21 ta' Lulju li għadda fl-inħawi ta' Paċeville. Jirriżulta li r-raġel qed jieħu kura psikoloġika minħabba l-vizzju tal-pornografija kif ħareġ minn xhieda fil-qorti minn uffiċjal tal-probation. Qabel is-sentenza, il-Maġistrat Rachel Montebello qalet li femet li r-raġel huwa ossessjonat bil-pornografija, inkluż dik li tinvolvi l-vjolenza. Hi qalet li din il-problema x'aktar x'nibtet numru ta' snin ilu meta l-imputat kien żagħżugħ b'karattru riservat u b'nuqqas ta' stima tiegħu innifsu. Dan wassal biex jitrabba f'ambjent ikkaratterizzat minn nuqqas ta' ħbiberiji u la darba kien jitħalla wkoll ħafna ħin waħdu d-dar feta vulnerabbli beda jara l-pornografija. Il-vizzju grava sew maż-żmien u żviluppa sal-estremità li l-imputat ħass li kellu jimmaterjalizza l-fantażiji pornografiċi tiegħu. Maġistrat qalet li l-imputat waqt l-interrogazzjoni tal-pulizija mhux biss ammetta, iżda anke fetaħ qalbu dwar ħsibijiet biex iwettaq reati kif wettaq. Tenniet li r-raġel li ddispjaċiha l-emilu u wera x-xewqa li jeleb il-vizzju mhux kriminali u jeħtieġ l-għajnuna. Irrimarkat li ilu sena jingħata l-kura mill-Fondazzjoni Richmond u applika biex f'Ottubru jibda kors fl-Università ta' Malta. Il-Maġistrat Montebello żiedet li taqbel mal-istess kliem tal-uffiċjal tal-probation biex ir-raġel ma jinbagħatx il-ħabs u jkompli indirizza l-problema. Kien għalhekk li poġġietu taħt ordni ta' probation għal 3 snin, ħarġet ordni ta' trattament għall-istess perjodu biex jingħata l-kura u anke ħarġet ordni ta' trażżin għal 3 snin biex tipproteġi lill-vittma.